Għaddiet kważi sena mill-inċident li ħasad pajjiż sħiħ. Kien preċiżament 11-il xahar ilu meta ġarraf bini ieħor bi switsit ta' kostruzzjoni, inċident li din id-darba mhux biss ħalla lir-residenti f'xokk u mingħajr dar fejn jgħixu, iżda ħasad il-ħajja ta' ta' 55 sena, Mirjam Paċ. Ir-raġel ta' Mirjam Paċ, Karmel, fakkar kif kien bħallum 11-il xahar ilu l-aħħar darba li smajt leħnek ftit minuti qabel ma seħħet it-traċedja. Fuq Facebook Karmel Paċ fakkar li l-Prim Ministru preżenta fil-Parlament ir-rapport tal-4 esperti mqabda minnu u saħaq li issa dan se jiġi diskuss u eventwalment tinħolo awtorità. Karmel Paċ qal li martu kienet xaqta dawl li nibet minn din it-traċedja. Iżda r-raġel ta' Mirjam Paċ qal li dan ir-rapport wera biċċar in-nuqqas tal-Gvern biex jissalvagwardja serħan il-moħħ ta' kull ċittadin meta jkun fid-dar tiegħu waqt li tkun għaddejja xi tip ta' kostruzzjoni bis-switi residenza tagħhom. Paċ insista li dawn ir-rakkomandazzjonijiet għandhom jiġu imwettqa mill-aktar fis possibbli. Fl-aħħar xhur il-Partit Nazzjonalista baqa' jappella biex issir inkjesta pubblika dwar din it-traċedja, iżda l-Gvern qed jibqa' jaħrab milli jagħmel dan minkejja sejħiet kontinwi mill-Partit Nazzjonalista, il-Familja Paċ, l-Avukati tal-Familja u s-Soċjetà Ċivili. Karmel Paċ temm il-messaġġ tiegħu bil-indirizza direttament lil mara tiegħu meta nsib ruħi fil-ħemda u nagħlaq għajnejja nibda nisma' leħnek u d-daħka tiegħek, nibda nħoss it-mellisa tiegħek u saħansitra nibda nxomm ir-riħa tiegħek. Imbagħad niftaħ għajnejja mimlija bidmuħ u ma nsib xejn, baħ biss. Nitolbok ibqa' ħares lil uliedna.